Fil-preżentazzjoni tiegħu dwar il-liġi l-ġdida dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol li bħalissa tinsab quddiem il-Parlament, il-Gvern permezz tal-Prim Ministru Robert Abela kif ukoll permezz tal-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fil-Kostruzzjoni Attard insista li din se tkun qiegħda tħejjel lil pajjiżna biex indirizza mhux biss l-isfidi tal-lum imma anke r-realtajiet li jistgħu jiżviluppaw fi żmien li ġej. Jirriżulta li sal-lum ma kienx hemm id-deterrent xieraq li jagħti l-aħjar protezzjoni meħtieġa lill-ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol varji, inkluż f'dawk bl-akbar riski bħalma hu l-qasam tal-kostruzzjoni. Tali nuqqas dejjem wassal għal numru mdaqqas ta' korrimenti u fatalitajiet kull sena. Min tarif li għandu għanjus jirriżulta li bejn l-2012 u l-2023 kien hemm medja ta' 475 applikazzjoni fis-sena għal benefiċċju tal-korrimenti, bl-unika darba li ċ-ċifra ma qabżitx l-400 tkun propju sena li għaddiet. Sal-aħħar ta' Deċembru li għadda kien hemm 195 persuna li kienu qed jirċievu l-benefiċċju mill-Gvern minħabba l-korriment fuq ix-xogħol. Minn barrek tarif li kien ippreżentat fil-Parlament juri li l-2022 irreġistrat l-akbar ammont ta' fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol bi 15-il persuna u li 8 minnhom kienu fil-kostruzzjoni. Issa ġie spjegat li l-liġi proposta se toħloq sistema sigura ta' saħħa u sigurtà fuq il-postijiet kollha tax-xogħol mhux l-inqas dawk li jippreżentaw l-akbar riski. Il-liġi l-ġdida se tagħti aktar saħħa lill-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA waqt li se tintroduċi multi aktar ħorox għal min ma jimxix mar-regoli stabbiliti. Min se jinstab ħatif fl-ewwel nuqqas se jkun espost tal-multa li tvarja bejn 1,500 euro u massimu ta' 50,000 euro, iżda f'każi serji hemm massimu ta' sentejn priġunerija. Min isir riċediv u jinstab ħati darb'oħra fil-qorti, il-minimu tal-multa jitlaq għal 20,000 euro u l-pina ta' priġunerija titla sa' massimu ta' 4 snin. Se jinħoloq ukoll tribunal b'ġurisdizzjoni f'dan il-qasam bil-ħsieb li jkun hemm sistema ġusta u li ma tħares lejn wiċċ ħadd. Il-Ministru responsabbli tenna li l-enfasi tibqa' dik li jollew l-standards waqt li l-awtorità tibqa' impenjata li tidentifika dawk l-oqsma li fihom hemm tendenza ta' żieda fl-inċidenza. Dr. Attard tem l-interventi u bappell. Il-protezzjoni tas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna mhijiex biss obbligu legali. B'dan l-abbozz tal-liġi qed nuru l-impenn tagħna li nabagħtu messaġġ ċar li s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna huma ta' prijorità assoluta. Grazzi. Flimkien nistgħu noħolqu postijiet tax-xogħol aktar siguri għal kulħadd.